Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal il-futur quddiem il-pajjiż irid jinbena fuq ir-rispett, il-kuraġġ imma fuq kollox it-tama. Fil-messaġġ għall-bidu tas-sena l-ġdida Dr. Borch qal li Malta tinsab f'salib it-toroq u qed ngħixu fi żmien ta' opportunità imma wkoll żmien ta' sfidi kbar. Qal li huma ħafna dawk li qed iħossu din ir-realtà jekk hux l-għoli tal-ħajja l-isfida l-akkomodazzjoni affordabbli u s-sitwazzjoni ta' pagi li mhux qed ikunu biżżejjed. Il-kap nazzjonalista fisser lin-nazzjon Malti bħala poplu ħawtiel għal il-pajjiż irid istituzzjonijiet li jkomplu jissaħħu, imprendituri li qed jibnu industriji ġodda, edukaturi li qed jiffurmaw il-ġenerazzjonijiet ta' għada u ħaddiema fis-settur tas-saħħa li huma l-eroj ta' kuljum, kif ukoll komunitajiet beruq sodi ta' solidarjetà, valuri u twemmin li Malta tista' tagħmel aħjar. Dr. Borch qal jrid jinbidel il-mod kif issir il-politika billi nitkellmu maż-żgħażagħ li għalihom qal il-politika llum m'għadix tappella daqshekk. Bl-istess mod qal Dr. Borch il-pajjiż għandu jkompli apprezza aktar lill-anzjani tagħna li bnew il-pajjiż u naraw li kulħadd ikun meqjus indaqs u kemm jista' jkun jiġu eliminati d-differenzi fil-klassijiet soċjali.